Beda jdoq billi ħabbat ma' ċilindri tal-gass, iżda l-ewwel esperjenza tiegħu fid-daq tal-qniepen kienet fil-konkatedral ta' San Ġwan, meta kien għadu student fl-iskola sekondarja ta' San Alberto l-Kbir tal-Belt. Infatti kien l-allim tiegħu tal-arti u d-disin li kien irranġalu ma' sagristan biex idoq il-qniepen ta' wieħed mill-akbar monumenti storiċi ta' pajjiżna. Dan huwa dak li rrakkontanna l-kamponoloġista Rejdin Mizzi, li tkellem magħna dwar l-esperjenzi tiegħu bħala studjuż tal-qniepen. Rejdin beda jirrekordja l-qniepen tal-lokalitajiet viċin fejn joqgħod fl-2007 u minn dakinhar sal-lum baqa' jkabbar il-proġetti tiegħu. Ovvjament b'kurzità li ma bħala, l-ewwel mistoqsija tagħna kienet xi jfisser id-daq tal-qniepen. Id-daq jivarja ħafna, x'inti tittimxi skont il-liturġija dak li tgħidlek il-Knisja. Pereżempju, jekk għandek 2 ta' Novembru ħafna mill-qnieb ħajndaqgħu mod ta' niket, ħajndaqgħu l-libra solenni li jgħidula. Jekk inti waslek il-festa tar-raħal ħadd tisma' l-qniepen mod kif ħajndaqgħu mod ta' ferħ, ġifieri ħadd tisma'hom kollha flimkien. Infatti, anke d-daq tal-qniepen fil-festi ivarja. Rejdin tana eżempju kif fil-festa ta' Santa Katarina ta' Żurrieq jindaqqu tokki fuq l-qampina l-kbira bħala sinjal li daqt jibda in-nar tal-art. Iżda fl-imoti id-daq tal-qniepen kien jinsema' wkoll waqt xi maltempata, mhux biex iwissi dwar ix-xita qalila, imma għaliex kienu jemmnu li bil-ħoss tal-qniepen il-maltemp kien jgħaddi. U dik mhix l-uniku kurzità tal-imoddi dwar il-qniepen. Il-kamponoloġista għalilna b'dak li kien jiġri ftit qabel it-tokki ta' nofsinhar, meta n-nisa tad-dar kienu jippreparaw l-ikla għal żewġhom. Fl-antik, fis-nofsinhar naqas kwart kienu jindaqqu jidilli xi 17 il-tokk tal-arloġġ biex ir-raġel tagħhom waqt li jkunu qegħdin jaħdmu fl-eliqi jkunu kollhom sinjal li jkunu wasallhom il-ħin biex imorru jieklu id-dar.